Prim Ministru f'demokrazija m'għandux jaġixxi bħala imperatur u huwa għalhekk illi Prim Ministru għaqli għandu jażel fil-kabinet tiegħu persuni kompetenti illi telgħu brida ċara tal-elettorat. Ex-tqar l-ex Ministru u issa backbencher Laburista Edward Zammit Lewis f'post fuq il-medja soċjali illi kien mimli botti lejn it-tmexxija ta' qabela u sħabu fil-kabinet. Il-post ta' Zammit Lewis kien mimli botti diretti u indiretti bilan li jagħmel il-punti jew dwar id-deputati li jiġu eletti direttament bil-voti tal-kostitwenti. Bħala membru tal-grupp parlamentari Laburista Zammit Lewis argumenta li dawk li jkunu fil-kabinet għandhom ikunu persuni li telgħu bir-rida ċara tal-elettorat, ċoe dawk li jkunu ġew eletti mill-ewwel u mhux bil-mekkaniżmu tan-nisa jew co-option jew elezzjoni każwali. Ħafna interpretaw dan il-klim bħala botta lejn il-Ministru Clyde Caruana li jiddaħħal fil-Parlament b'co-option fil-waqt li Rebecca Buttigieg telat fil-Parlament b'elezzjoni każwali u ġiet maħtura segretarju parlamentari. Aparti minn hekk il-kanvażer stess ta' Zammit Lewis qed jinsistu illi din kienet botta ċara lil Prim Ministru Roberta Bela illi ħalla barra li deputat tagħhom wara l-aħħar elezzjoni minkejja illi tela mal-ewwel, ċoe bir-rida tal-poplu, biex minflok daħal Ministru Segretarju Parlamentari illi ġew eletti b'co-option jew elezzjoni każwali.